Inselmilkom, illum l-erba' 31 ta' Marzu nilqawkom għal qudiesa Rożarju immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-Evanġelju tal-lum inkomplu nisimgħu dwar it-tradiment ta' Ġuda. Illum nitolbu maħfra lil Mulej talli jekk waqt dan iż-żmien diffiċli ta' pandemija iddubitajna minnu. Isem tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Ħuti narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Mulej ħniena. Int li rrid tmut għalina fuq is-salib Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li rġajt ftaħtilna it-triq tas-sema mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, inti biex teħlisna mis-seta tal-għadu tagħna, rid li ibnek jieħu l-mewt tas-salib għalina, għati lilna għad-dejja tiegħek il-grazzja tal-qawmien għall-ħajja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Sidi l-mulej ta' nilsien ta' wieħed jitgħallem biex naraf ngħin lil xi għajjiem b'xi kelma. Ta' kull filgħodu jqajjim lil widinti biex nisma' bħal wieħed jitgħallem. Sidi l-mulej fetaħ li widinti u jiena ma webbistx rasi, ma rġajtx lura. Tajt dari lil dawk li kienu jsawtuni, ħaddejja lil dawk li kienu jinitfuli il-ħiti. Ma ħbejtx wiċċi mit-tajjir u l-bżieq. Sidi l-mulej jgħinni, għalhekk ma nitħawwadx. Għalhekk għamilt wiċċi b'ħażniet, jien naf li ma jkollix minix nistħi. Dak li jagħmel ġustizzja miegħi jinsab fil-qrib. Min se joħodha miegħi? Ħa noqogħdu għal ħaq flimkien. Min hu kontrija? ħajersaq lejja. Ara sidi l-mulej jgħinni, min se jagħtini t-tort? Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. O Alla fil-kobor ta' tjubitek weġibni. O Alla fil-kobor ta' tjubitek weġibni. Għax minħabba fik qiegħed nilqat maqdir u l-mistħija tiksili wiċċi. Sirt barrani għal-ħuti u li tommi ma jarfunix, għax il-ħeġġa għal darek fnietni u t-tajjir ta' min jajjar lilek waqa' fuqi. O Alla fil-kobor ta' tjubitek weġibni. It-tajjir qasam li qalbi u fnieni, fittisht min jadirni u ma sibt il-ħadd, u min ifarraġni u ma kelli l-ħadd. Tawni l-ikel il-velenu, sqewni l-ħal meta kont bilaċċ. O Alla fil-kobor ta' tjubitek weġibni. Infaħħar l-isem ta' Alla bilana, inkabru blana ta' raddi l-ħajr. Ek jaraw l-imsejkna u jifirħu, u tamlu l-qalb intom li tfittxu lill-Alla, għax jisma' l-fqajrin il-mulej u ma jistmex lill-imjassrin tiegħu. O Alla fil-kobor ta' tjubitek weġibni.
Islim għalik, Sultan tagħna, li qatt tar-rieda ta' missierek, ħaduk biex isalbuk, bħal ħaruf ġwejjed għal-qatla. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, Mulej. Dak iż-żmien wieħed mit-12 jismu Ġuda l-Iskarjota marant il-qassisin il-kbar u qalilhom xi tridu tatuni u jien nagħtikom il-Ġesu f'idejkom. U huma tawh 30 biċċa tal-fidda bħala ħlas. Minn dak il-ħin beda jfittex okkażjoni tajba biex jagħtihom il-Ġesu f'idejhom. Fl-ewwel jum tal-għażm id-dixxipli resqu lejn Ġesu qalulu fejn tridna nħejjulek l-ikla tal-għajt? U qalilhom morru l-belt tant it-tali u jgħidulu għallek li mallem is-sija tiegħi waslet. Jien se nagħmel l-ikla tal-għajt għandek mad-dixxipli tiegħi. Id-dixxipli għamlu kif ordnalhom Ġesu u ħejjew l-ikla tal-għajt. Għal-ħin ta' filgħaxija għad fuq il-mejda flimkien ma' 12 u għad li qal tassew ngħidilkom li wieħed minnkom se jittradini. Huma bdew isewdu qalbhom ħafna u kull wieħed minnhom beda jsaqsih jaqgħu jien mulej. U Ġesu weġibhom dak li jmitt idu u jbill il-ħobs fi plat wieħed miegħi, dak li se jittradini. Bin il-bniedem imur kif hemm miktub fuqu, imma ħażin għalih dak il-bniedem li permess tiegħu bin il-bniedem ikun moti f'idej l-edewwa. Kien ikun aħjar għalih dak il-bniedem li kieku ma twilet xejn. Qabeż Ġuda dak li ittradih u qallu jaqgħu jien Rabbi. Wieġbu Ġesu, int qiegħed tgħidu. Il-kelma tal-mulej. Ifħir lilek Kristu. U diffiċli illi tifhem lil Ġuda. Dana kien wieħed mid-dixxipli ta' Ġesu li għażlu Ġesu. Kien qrib tiegħu, kien semgħu ħafna drabi jagħti t-tagħlim sabiħ tiegħu u jarah ukoll jagħmel il-mirakli. U fuq kollox gawda mill-imħabba tiegħu. Fl-Evanġelju skont San Ġwan insibu li Ġesu fl-aħħar ċena jaħsel saqajn Ġuda wkoll flimkien mad-dixxipli l-oħra. Jiġifieri Ġesu rieħ imħabba sal-aħħar. X'daħal f'moħħu Ġuda? Veru tawh ftehmu li għatuh u mbagħad tawh 30 biċċa tal-fidda. Ma din ma kienitx somma kbira. Fil-fatt fil-ktieb tal-Esodu kien il-prezz ta' skjaf 30 biċċa tal-fidda. U veru li r-reba iġġalek tagħmel ħafna affarijiet ħżiena u ddaħlek fi sqaq. Imma dan x'daħal f'moħħu Ġuda. Aktarx illi kellu idea differenti ta' kif għandu jkun Ġesu bħala Messija, rridu jkun differenti. Imma kellu żgur qalbu il-bogħod minn Ġesu. Anki f'dis-silta innutaw kif id-dixxipli kollha li f'Ġuda jgħidulu mulej. Jaqgħu jien mulej. U Ġuda jgħidlu Rabbi. Mulej turi ħafna aktar rabta mill-qrib minn Rabbi kif kienu jsejħu l-oħrajn li mhumiex dixxipli tiegħu, qrib tiegħu. Kien għalhekk Ġuda qalbu il-bogħod minn Ġesu u speċjalment f'qalbu ma fehmx
L-iktar ħaġa importanti ta' l-aħbar it-tajba tal-messaġġ ta' Ġesu li Alla u Alla li jħobb u jaħfer u li ma jridx il-mewt tal-midneb imma li jerġa' lura miħtijietu u jgħix. Fil-fatt Ġuda iddispjaċih ta' dak li għamel u ktar tard fl-Evanġelju narawh immur għand il-qażiżin l-kbar fis-santwarju iwaddab il-flus li tagħh u jgħidilhom li hu ittradixxa demm bl-ħtija, dnibt għax ittradejt demm bl-ħtija. Imma flok reġa' lura għand Ġesu u talbu maħfra bħal m'għamel Pietru li Ġesu ħafirlu, Ġuda għata qalbu mithlina Alla. Mhuwiex fidejna li niġġudikaw il-Ġuda bħala persuna daka fidejn Alla. Imma żgur li jallimna ħafna għall-ħajja tagħna. Jallimna kemm għandna noqogħdu attenti bl-għajnuna Alla mit-tradiment li ma nibdlux il-Ġesu ma' ħadd ieħor u ma' xi ħaġa oħra. Ma fuq kollox jallimna li qatt m'għandna naqtaw qalbna mill-ħniena ta' Alla, li Alla dejjem lest jaħfrinna, jagħtina l-imħabba tiegħu u l-ħniena tiegħu u jistennina lura meta aħna nonqsuh. U għalhekk mhux sewwa li kultant ngħidu forsi Alla ma jaħfirlix u aħna li ma naħfrux lilna nfusna kultant minħabba ir-rimors, minħabba xi ħaġa li nkunu għamilna ħażina li nibqgħu fiha u issa tipparalizzana. Alla dejjem jistennina, dejjem lest biex jaħfrinna ħajatina il-grazzja nibdew mill-ġdid u nqumu mill-iżbalji u mid-dnubiet tagħna. Aħna u nimxu l-qoddim issa wasalna fl-aħħar jiem l-iktar importanti tal-ġimgħa mqazza meta niċċelebraw il-passjoni, il-mewt u l-qawmien ta' Ġesu, nitolbuh biex imissilna qalbna bl-imħabba u bil-ħniena tiegħu. Jagħtina l-grazzja li nkunu mbeda mit-tradiment li ma nittradux aħna l-Ġesu dak li nagħmlu jew nibdluh ma' xi ħaġa oħra u ma' xi ħadd ieħor, il-Ġesu. Ma fuq kollox jagħtina l-grazzja tal-konverżjoni tal-qalb li aħna dejjem narfuh bħala Alla li jħobbna, li jaħfrinna, li ma jridx il-mewt tal-midneb imma li jerġa' lura miħtietu u jgħix. Jew issa nresqu t-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina, kun mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli xxandar l-aħbar it-tajba ta' mħabbtek lill-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina l-grazzja mulej illi aħna dejjem narfuk bħala Alla li tħobbna, li taħfrinna u li les dejjem tilqana lura nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li għaddejjin minn xi tbatija għax jinsabu waħedhom iħossuhom iżolati, jew dawk li għaddejjin minn problemi ta' saħħa mentali u ta' ansjetà biex inta tihom l-appoġġ u s-solidarjetà li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal morda kollha, dawk li qegħdin fi sptarijiet jew fid-djar tagħhom kemm Malta kif ukoll għall kura barra. Nitolbu għal dawk ukoll li qegħdin fl-isptar minħabba xi inċident jew xi waqa' biex inti tgħinhom u tipprovdilhom ukoll l-għajnuna kollha li jeħtieġu fis-sitwazzjoni diffiċli tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu
l-lum waqt li ċelebraw waħda mill-festi nazzjonali ta' pajjiżna, nitolbu għal pajjiżna, nitolbu biex aħna il-koll nozzu il-valuri li jibnuna tassew bħala nazzjon u li jgħinuna biex ngħixu flimkien fil-paċi, fil-ġustizzja, fl-imħabba ta' xulxin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal daw kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment anke f'dawn l-aħħar jiem, biex tilqaħħom fi ħdanek u tagħti il-faraġġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattalb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifkir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek u fi ħnina tiegħek għatina li niksbu l-frott ta' kull ma qegħdin nagħmlu ġieħ il-misteru tal-passjoni ta' ibnek li jgħixu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Waslu l-jiem li fihom niċċelebraw il-passjoni li biha ibnek salvana u l-qawmin glorjuż tiegħu mill-imwiet. Jiem li fihom issir ir-rebħa fuq is-supervja tal-għadu qadim tagħna u nfakkru l-misteru tal-fidwa li tagħna Ġesu Kristu Sidna. Bih it-tajja kollha tal-anġli ferħana l dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewit l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli ta' smewit. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewit. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien se jingħata biex minn rajh ħebati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' id-disċipli tiegħu qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxered għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Salvana into salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoq li mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Taħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħinna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin Mqaddsa u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostoli qaddesin kollha, li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom infaħruk u nsebħuk, Ġesu Kristu ibnek. Fi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal ulied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi santnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dobietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati għaslim u laqda li jintrit fija, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħella lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħella lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoq li xtidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt bis kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. O Alla li tista' kollox wetta l-qlub tagħna fit-tama li int bil-mewt ta' ibnek bħala bniedem għattatina l-ħajja ta' dejjem kif juruna l-misteri qaddisa li jiċċelebrajna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku il-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Alla tagħna smat tal-btana ejna waqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kismat tal-btana dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minna tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħanix fit-teġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Tlima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Tlima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Tlima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Tlima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-glorja meta sina Ġesu Kristu tela s-sema. Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek.
Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-glorja meta Sina Ġesu Kristu bagħat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missilna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la daħanix fit-tiġrib biżdeħlisna mid-deni. Rima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Rima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Rima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Rima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Rima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Rima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Rima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Rima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Rima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Rima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna li kismat tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna u Ġesu għaffrinna dubietna ħarizna minna tal-infern u ġenera rbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba misteru tal-glorja meta Sidna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u l-ġisem. Missilna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lill-minuħati għalina la daħanix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni amen. Rima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Rima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Rima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Rima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Rima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Rima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Rima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talb tagħna dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-Glorja meta Sittna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità qaddisa. Missielna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Obżnata kuljum għatina llum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talb tagħna dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajjaħlewa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li tefa. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wied ta' tmuħ. Ejja mela, Avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dan it-turufnament il-Ġesu, frott imbierek ta' ġuf tiegħek. U ħanina u pija ħelwa Verġni Marija. Kont il-fema tal-Papa missielna li inti fis-smawiet
Jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ikta fl-art. Obżna ta' kuljum għatina l-lum aħfrinna d-nubietna bħal ma naħfru l-minuħati għalina la daħanix fit-tiġrib izdeħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nies imbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan amen. Gloria lill-Missieru lill-Libenu lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jisru fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imazza Marija. Itlob għalina. Imazza Malla. Itlob għalina. Imazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' d-dosija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Ammara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Ammara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Ammara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġini. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Isma'na nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa u Malla. Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddeja tiegħek mulej għandna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fi ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni ta' nimqazza glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażinu għalna nitolbuk bil-ħerqa, intlaqwa fost iqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti żiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giusepp, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġini Marija, lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi kun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għaqlana l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen.
San Giuseppe, itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turocco, itlob għalina, San Paolo Missirna, itlob għalina, San Publio, itlob għalina, San George Preca, itlob għalina, Beato Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani, itlob għalina, intom għaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Parus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.
Bekk naslu fit-tmiem dan il-mument ta' talb. L-Arċidjoċeżi ta' Malta tħeġġeġ lill-insara sabiex matul il-ġimgħa mqazza jipparteċipaw fiċ-ċelebrazzjonijiet ta' Tridu tal-Għid permezz ta' xandiriet fuq tvm2, knisja.mt u newsbook.com.mt. Infakkarkom li kulħadd huwa mħeġġeġ jimxi mal-miżuri għal ħarsien tas-saħħa u nkomplu nitolbu għas-saħħa tal-poplu tagħna. Insellmilkom.